Dan il-program u adattat għal-koleta. Prime time. Et iġi mossal lilkom grazzi għal... Barocca. Flexis Fortify. As-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek. St. Thomas Hospital. Fjord di Vita. Bridgepoint. Live bolder. Live better. See it. At Continental Cars. Best deal property. Sera ta' tajban nilqakom għal prime time illum nibdew il-weekend flimkien, ħan nibda l-weekend ma' żewġ mistiedna. Fil-fatt, il-mistiedna tiegħi l-lejla huma Nadine u Charlotte. Nadine u Charlotte huma tfal ta' Semi Bartolo, l-kantant ta' New Quarry, li tagħna kanzunetti bħal l-ħarbi dwi fwiet il-għasel, id-dajsa tal-Latini, il-bajja tal-Melliħa. Il-lejla ħan nisimgħu ħafna rakkonti minn Charlotte u minn Nadine. Fuq Semi hux vera, fuq il-papa tagħhom żgur li ser inqajmu ħafna nostalġija, però fuq kollox sejrin infakru il-memorja. Jisbih laħallinna Semi Bartolo. Minna uftiti uħra ħannil aħħom awnek fuq il-sufan tijaj. Pero l-owel, ejna l-bullu batana kontra 30 sekonda. Il-ġekpot tagħna issa qiegħed 110 euro. Ħames risposti tajbin ifissru rebħ ta' flus cash. Jekk hemm il-darba ma jaslux il-ħames risposti tajbin, il-ġekpot jintiret għat-telefonata li jmiss. Is-sera tat-tajba minn hemm? Marvik. Marvik, liema set ta' domandi tixtieq mis-set numru 1 sas-set numru 10? 8. Is-set numru 8. Marvik, blażla tiegħek il-ġekpot minn 110 ser Le, jonqos b'50 euro, ħan ninżlu għal 60, pass kbir lura morna. Però ejja, ma nħallux dal-fatt, ħarbatna Marvik, iqpa konċentrata, ejja ħnibdew bil-weekend it-tajjeb, ejja ħalli nibdew nerbħu tajjeb. Il-ħin tiegħek ser jitlaq issa. 3, 2, 1. X'nazzjonalità u David Cameron? Awstraljan. Ħażina, f'sena, kemm il-xar fih 31 ġurnata? Ħażina, liema kantanta tkanta u tgħid Girls Just Wanna Have Fun? Cindy Lauper. Proset. Kemm il-numru jkun fiha logħba tradizzjonali tal-passju? Ditta. Proset. Kont niżen 90 kilo tlift terz mill-pis tiegħi. Kemm qed niżen illum? Tnej biss tajbin 60 kilo. David Cameron huwa Ingliż, fil-fatt huwa ex-Prim Ministru u 31 ġur b'31 ġurnata għandna 7 xhur fis-sena. Never looked this good. Esprit, level 1 at the point. Kif semmejt iktar kmini il-lejla għandi żewġ mistiedna? Żewġ aħwa minn erba. Fil-fatt jiġu tfal tal-kantant leġendarju Semi Bartolo. Nilqa' miegħi lil Nadine u Charlotte. Hello Nadine, hello Charlotte, insomma hello Charlotte u hello Nadine, għax qlibtkom. Skużawni. Kif intom is-sera tat-tajba? Tajjeb, ħafna grazzi tal-li aċċettajtu l-istedina tiegħi, għandi ħafna mistoqsijiet għalikom, għandi ħafna kurzitajiet u żgur li ħanqajmu ħafna memorji sbieħ tal-papa tagħkom. Nadine, intom qegħdin erba' oħwa, hux vera? Erba, eżatt. Kemm hemm differenza fl-età bejniethom? Bej Claudette u Charlotte hemm 4 years. Claudette il-kbira. Eżatt. U bej Charlotte u jiena u Lewis hemm 6 years. Jiġifieri trouble maker minnhom l-erba' meta kontu tfal, min kien? Naħseb iż-żgħira naqra. Iżda, mhux qed tgħidu mhux qed tiddefendi ruħha ġvera. Charlotte, il-fatt li kontu l-kbar, ovvjament żgur li l-żgħira tiftakruha titwielet u ġvera. Żgur jien niftakara sew. Tiftakara sew u lil Nadine tiftakara? Niftakara wkoll, Nadine kont għadni żgħira. Però kelli 6. So xorta niftakara sew. Charlotte, kif tiddeskrivi lil papa li xi ħadd bħali li qatt ma ltqajt miegħu? Il-papa kien mistħi, kien naqa rizervat, u għal minn ma kienx jafu sew kwiet ukoll.
Imma mal-ħbibu mal-familjari kellu naħa oħra, ġifiri kien ċajtir, kien ħobb jitkellem, kien ħobb il-mużika ovvjament, però kien ħobb jistieden in-nies id-dar, kien ħobb jentertejnja ħafna n-nies. Nadejna, tant kien ħobb jiċċajta, lilha kultant kien jiċċajta miegħek laqas kont irrealizza, kont iġi fi trouble. Iva, ifimni ta' tifla li kont ovvjament. Tista' timmaġina. X'kien jgħidlek, x'kien jagħmellek? Ifimni kien ħobb jaqbad. Speċi ta' jagħti ċertu nicknames, per eżempju, hekk, u aħna konna taf kif ta' tifla tieħu għalik għax tajt qed jgħidli hekk ma biex jiċċajta. Però intom kontu taqbdu miegħu wkoll. Ejja konna naqbdu miegħu. Konna naqbdu miegħu imma waqt li kien rieqed. X'kontu tagħmlulu? Oħti żgħira persi kienet żgħira ħafna konna ntuha chewing gum. Mhux suppost ovvjament konna ntuha chewing gum x'għandha żgħira. Però la kontu sibuh bajnejh mal-red bih. U kienet kienet kif jorqod, kienet tmur u tweħel chewing gum ma' shorts. U wara meta jirrealizza. U ovvjament aħna biex ma jindunax, rridu naqalgħuha qabel. Għax idejhom kienet weħela ma' x'imkien jew ma' x-xar jew. Mission impossible biex taqlaħħu ma tqajjimx lil dak li jkun. Ma kien jirnexxinna jiġifieri. Charlotte ilma ma' ġieli qaltilkom kif iltaqgħet mal-papa. Iva, intaw kienu vera żgħar, kien għadhom teenagers żgħar. Kienu kien hemm il-festivals, il-mellieħa. Kienu jikantaw it-tnejn anke l-mama kienet tkanta dak iż-żmien. U kien jorganizzaw xi festival fil-każini u affarijiet hekk. Eżatt. Meta kien jiġi biex ikanta, meta kien ikollu xi performance, Nadine, kien ikun emozzjonat, kien ikun aġitat? Ħafna, ħafna, ħafna. Kienet dak it-tip li rridu nħallu t-toilets vojta għax kif jaqfel il-qmis iħossu ma jiflaħx, dak it-tip eċitament esaġerat. Kien ikun stress vera out, vera ħafna kien ikun stress. Però mbagħad once li jitla fuq il-pal, kisu kien jgħaddilu kollox. Il-papa kellu professjoni oħra Nadine apparti l-mużika u xi. Kien iweħel il-madum. U kien vera, kulħadd jiġifieri għadhom wafquna sal-lum jgħidu li għad baqgħna l-kamra tal-banju tal-papa, għax kien vera perfezzjonist dawn l-affarijiet, so kulħadd kien jrid lilu fil-fatt missieri ma qasbis kien isu u dejjem ħadem il-mellieħa. Kien riservat ħafna u kien kwiet ħafna li tant darba kien qiegħed jaħdem u kien hemm ċertu ħadd ma li bdew jikkummentaw fuq tfajla li kienet għaddejja. X'kien ġara eżatt, Charlotte, tiftakar? Ma tiftakarx inti? Naħna jiġifieri. Inti kont? Ej. Tiftakara dal-mument, Charlotte. Jiena nisma l-ommi, ovvjament, għax ovvjament Charlotte Preston imbagħad kienet teenager, jiena kont għadni ħafna żgħar. X'tir rakkontalkom il-mami? Li kien qegħdin jaħdmu ġo lukanda partikolari l-mellieħa u għaddi din it-tfajla. Li kienet Charlotte? Li kienet Charlotte. U bdew jgħaddu l-kummenti, speċi tara xi tfajla u hekk. U intak għall-kurżità Marjara u kienet Charlotte. U ma kummentax ma għal xejn. Uff, ma għallhomx kif tifla tiegħi, ma għallhom xejn. Ma mbagħad xi mar id-dar kif da jgerger mommi, qatlu xi tibda tagħmel, mhux għaddejja fit-triq kien. Mhux hekk is probabbli. Imma ovvjament kien kellu dik in-naqra għajra għax konna girls allura taf kif, kien protective. Il-papajiet kollek ikun. Ma protective. Intom l-erba li intom tkantaw Charlotte? Le, l-erba li aħna nħobb ħafna l-mużika. Però Claudette il-kbira le dik qatt ma kantat. Però tħobb tismaħħa l-mużika. Ma titlef xejn fejn jitlu music u concerts u affarijiet hekk fejn konna aħna fejn ikun hemm il-papa dejjem kienet tkun iva. Ħammru loqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ħanitkellmu dwar l-aħħar xewqat li kellu semma Bartolo ħanitkellmu wkoll dwar waħda mill-aħħar xewqat li kellu li ma laħaqx wettaq, però wettaqtu għandhom f'ismu. Nilqakom lura għall-prime time qiegħed ma' Charlotte u Nadine, it-tfal ta' Semmi Bartolo, hekk qed qegħdin nirrakkuntaw ħafna rakkonti relatati mal-kantant leġġendarju, hekk żgur rakkonti li qegħdin qajmu ħafna nostalġija. Charlotte, jirna xilek tisma' mużika tal-papa jew tiġi emozzjonata? Illum iva. Fil-bidu meta kien għadu kemm ħallina kienet diffiċli. Infatti fil-bidu meta kien għadu kemm miet, kważi ma tkunx tista' tiftaħ ir-radio mingħajr ma tisma' leħnu. Kull stazzjon kien idoq il-mużika tiegħu. U kienet diffiċli. U naħseb għalikom it-tfal tiegħu li tisma' leħen missierek li issa ġieni qies. Naħseb huwa feeling mhux komuni li tesperjenza. Fil-bidu kienet bittersweet, qed tifhem sabiħ u le. Meta jgħaddi żmien tirrealizza li iffortunati minn daqshekk għaliex mhux kulħadd għandu dik l-opportunità.
nistan nibqgħu nisimgħu leħnu għal-omorna. Nadin, qed iktar kmieni kemm jiltaqgħu nismagħkom u jirrakkuntalkom dwar il-papa għax kien għamilhom il-kamra tal-banju għax kellu l-professjoni ta' li qiegħed il-madum, imma min jaf kemm jgħidulkom rakkonti oħra x'min jaf kemm kien jaf nies. Kien ovvjament u peress li jagħmel snin ikanta feċi ta' full time dak iż-żmien kien immellaħa bejn kien xi ħaġa taf kif kbira. Lura għamel xi snin twal. Min jaf kemm kien jiltaqa' ma' nies. Nies u barranin u nies li għadhom jiġu holidays għallum jiġifieri u jiftakruh. Waħda partikolari niftakar għax tgħid ommi ovvjament. Li kienu xogħolda ġan il-night club. U kien hemm wieħed qallu biex iqabadlu talbu l-lighter biex iqabadlu s-sigarett u xallu l-lighter u ħalaqlu s-suf ta' jini. U baqgħu jirrakkontaw ilek. Charlotte, 14-il sa ilu Claudio Baglioni meta għamel kunċert Malta, mingħajr ħadd ma kien jaf, qabad kanta bil-Malti u kanta l-kanzunetta tal-papa l-aħħar bidwi fit-il-għasel. Intom kontu tafu biha. Ma kontux tafu biha. Infatti il-mama kienet hemm, kienet preżenti il-mama u semgħet il-music tibda peress li kienu bidlu naqra ma kienx ċerta, qalet jisa familjari din id-diska, ovvjament mbagħad beda jkanta l-ħarbi twifit il-għasel. Qajjimt lill-bard. Anke jiena. U mbagħad ovvjament l-għada ċempet u qalet Claudio Baglioni. Min jaf kemm emozzjonat ruħ għall-mama għax insematu jkanta. Ħafna u anke aħna x'insmajna. Huma rridu jħalluha surprise għalhekk ma qalu lil-ħadd, tifhem? Ovvjament sorpriża sabiħa ħafna. Għandi filmat li ħana raħ flimkien, li naħseb huwa wieħed mill-aħħar filmati tal-papa, ħajħodna lura 25 sena ħana raħ flimkien u bad nitkellmu fuq tajjeb ħana raħ. Nixtieq nirringrazzja kull ħadd, nixtieq nirringrazzja wkoll il-Filip Vella li għandha paċenzja lilja, għandha paċenzja li sħabi, il-kompożituri bravi, il-mużiċisti, l-sħabi li tieni għax ma nagħru waħdi żgur. Charlie tal-papa, l-album is-CD kienet mira importanti ħafna. Ħafna. Kien ilu ħafna liha u kienet goal tiegħu li jirnexxi li jagħmilha fi żmien. Sebajn meta konna għadna jina waħt il-kbira għadna vera żgħar, kienu telaw il-Kanada u kienu telaw l-Ingilterra wkoll, kienu tturjaw hemmhekk u dejjem kellhom it-tir li jitilgħu l-Awstralja. U din kienet waħda mill-proġetti biex ovvjament ikollhom CD bil-recordings ġodda distri antiki, ftit diski ġodda u jagħmlu s-CD. Sfortunatament laħaq marat. Però xorta rrit jagħmilha, akkosta kollox rrit jagħmilha, u rnexxi li jagħmilha. Dan ma daqx iktar fit-tul għaliex ovvjament minħabba l-marda li kellu bit-terapiji li kien jieħu mhux dejjem kien tkun possibbli, però baqa' sakemm lestija. U dak il-filmat hemmhekk kien proprju l-launching ta' dik is-CD u kien mument għal kollha kemm aħna kien mument speċjali ħafna għaliex ma ħsibniex li ħajr nexxi li jagħmilha. Nadin, il-papa kif semmi Charlie xtaq ħafna li jmur l-Awstralja, però sfortunatament mar nexxilux. Intom wettaqtu xogħol tiegħu. Eżatt, aħna kienu kuntattjawna fil-bidu sibna li xi joke ovvjament għax qed għedna taf kif kienet naqgħu stramba tifhem. Imma le l-verità kienet li riduna nitilgħu għax hemm ħafna Maltin li xtaqgħu jerġgħu jissibgħu d-diski tal-papa. U kienet fimni ħolma tiegħu u tagħna wkoll u li di esperjenza li ma nerġgħux ovvjament ngħaddu minnha. Kienet jaf kemm kien emozzjonanti li tlajtu hemmhekk. Ta' żgur hemm il-kuġini tal-papa tiegħi hemmhekk. Kantaw fismu tkantaw il-kanzunetti tiegħu. Eżatt, eżatt. U tara dik in-nostalġija tan-nies, ovvjament kulħadd iħobb il-Maltin ovvjament itqajmilhom iktar in-nostalġija. Nadin, Charlotte, grazzi ħafna tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi l-lejla, vera napprezza li sibtu l-ħin, u iktar napprezza li qsamtu dawn il-memory eggs bieħu intimi tal-papa tagħkom miegħi u mat-telespettaturi tagħna. Nirringrazzjakom ħafna ħafna. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejtu tiltaqgħu miegħi
il-lejla, naf li tużaw ħafna l-vuċi, ovvjament biex nitkellmu tikkomunikaw għalhekk grazzi għal Valda Pastels għalikom, għandna numru ta' prodotti Valda biex tkunu tistgħu tużawhom fil-ħajja tagħkom ta' kuljum. Kif ukoll grazzi għal Fior di Vita Baroness għalikom għandna selezzjoni sabiħa ta' Fior di Vita Baroness, xorta waħda tista' tgawdi t-toma, però ma tgawdix il-kaloriji. Grazzi ħafna u l-kumplament tas-serata. It-tajba. Lilkom it-telespettaturi, nejdilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla, qabel ma nħallikom nixtieq nfakkarkom malajr li aħna flimkien ma' Fior di Vita, għandna sejħa għalikom irridu naraw kemm intom kreattivi meta tikkrew il-lunch boxes ta' tfal tagħkom. Użaw il-kreattività tagħkom biex tagħmlu lunch box interessanti, ħudula ritratt u batu li permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna tiegħi ta' Facebook o inbonnici.tv. U dak ir-ritratt li tibatuli jista' jrebbaħkom rigali grazzi għal Fior di Vita, ġifieri pratikament kull darba li tiftħu l-friġġ tibdew tiftakru fina u tiftakru fir-rigal li tkunu rbaħtu ġvera. U iktar tkunu tistgħu tkunu iktar kreattivi għax imbagħad ovvjament inkunu qed intukom l-għodda biex taħdmu biha kważi kważi. Grazzi tal-li kontu miegħi, nawguralkom is-serata t-tajba, grazzi lill-Vigo Menswear li ħadu ħsieb il-libsuni u niltaqa' magħkom għadha. Mhux għadha, insomma nhar it-tnejn. Happy weekend. Grazzi, ciao. Prime time. Et iġi mossal lilkom grazzi għal Barocca Flexis Fortify As-saħħa kompluta tal-ġogħi tiegħek St. Thomas Hospital Fior di Vita Bridgepoint Live bolder Live better See it At Continental Cars Best deal properties Prime time Jirin grazzja lil Jennifer Dimek The Makeup Artist Logo Express Orienta Vigo Menswear Eva Gardner